Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo li jrid li Adrian Delija jibqa' kap kompla ħeda kontra l-fazzjoni Busuttil u żiemel tagħhom Bernard Grech. F'intervista fuq Shake Television, Arrigo qal kif il-fazzjoni Busuttil tikkritika ħafna għax hu lejali li Adrian Delija. Ġejt kritikat ukoll għaliex m'hemm xi ħaġa li ċertu sezzjoni ma tikkritikax. Arrigo semma kif tul dawn l-aħħar 3 snin esperjenza ħafna b'saten fir-roti. Qal li meta tkellem lid-deputati ta' Simon Busuttil isek qed titkellem mal-ħajt. Ovvjament, titkellem mal-ħajt, il-ħajt ma jirrispondikx. Spjega kif huwa rċieva messaġġi li jweġġuh mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Xi kultant trid tara l-messaġġi, ġifieri huma messaġġi li jweġġawk. Waqt din l-intervista, Arrigo tkellem dwar l-offerta li għamel lil Bernard Grech il-ġimgħa l-oħra sabiex ma ssirx l-elezzjoni għal kap nazzjonalista. Arrigo tefa' botta ċara lejn l-eks deputat nazzjonalista Gianpier De Bono meta 3 snin ilu ċeda s-siġġu parlamentari l Adrian Delija meta ġie elett bħala kap nazzjonalista. Allura meta xi MP offra s-siġġu kien il-hero. No problem. Qal ukoll kif s'issa l-kampanja elettorali għal kap nazzjonalista għadha ma bdietx minħabba l-proċess ta' due diligence. Innota kif la Delija u lanqas Grech huma kandidati hekk kif iż-żewġ kandidati qed jiftaħru li jintaqgħu mat-tesserati. Allura għamilta wara li sottomettew id-due diligence il-żewġ kandidati. Laqas huma kandidati żewġ min-nies li qed suppost suppost laqas il-kampanja m'hemm. Imma bis-suppost. Imma insomma, no problem.